Mit-tnejn filgħodu, id-deputati kollha tal-Partit Nazzjonalista ser jużaw il-ħin tagħhom fil-Parlament sabiex jenfasizzaw u jispjegaw il-gravità tas-sitwazzjoni fil-pajjiż wara dak li seħħ fil-qorti is-Sibt filgħaxija. Dan hekk kif f'laqgħa urġenti li saret il-ħadd filgħaxija fuq inizjattiva tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ikkundanna lill-Partit Laburista u lill-Gvern Laburista ta' Robert Abela u Joseph Muscat għal ħsara kbira illi jagħmlu u għadhom qed jagħmlu lir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista bil-Grupp Parlamentari kollu maqut ikkundanna s-serjetà tas-sitwazzjoni l-avvenimenti illi seħħew matul dawn is-snin il-Gvern ta' Robert Abela kif ukoll il-Gvern ta' Joseph Muscat li bl-impunità bil-korruzzjoni ħallew li jsiru numru ta' irregolaritajiet ta' reati kriminali. Laqstant, Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jaħdem qatih sabiex il-pajjiż jifhem il-gravità ta' din is-sitwazzjoni b'isem pajjiżna preġudikat minħabba din il-korruzzjoni. Fil-Parlament se jkun qiegħed jara illi d-diskussjoni f'dawn it-3 li ġejjin se tkun propju dwar dawn is-sitwazzjonijiet biex allura il-poplu Malti u Awċi ikollu ċans jifhem aħjar minn xiex għaddej il-pajjiż u allura xi ħsara kbira il-Gvern ta' Joseph Muscat, il-Gvern ta' Robert Abela kien u għadu qiegħed jagħmel lill-isem pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna illi l-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-abbużi ta' poter ser ikunu qed jibqgħu fuq nett tal-aġenda tal-ħidma politika tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li appella lil poplu Malti u Awċi ta' rieda tajba sabiex jagħmlu kuraġġ. Intant, il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ħavvot starat il-ħajr lill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil illi bis-saħħa tiegħu saru ż-żewġ inkjesti maġisterjali illi waslu għall-arresti ta' Keith Schembri u numru ta' persuni oħra illi issa qegħdin il-ħabs. Fil-waqt li l-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista sellem il-memorja ta' Daphne Caruana Galizia illi f'Marzu 2016 bdiet tikxef il-korruzzjoni ta' Keith Schembri fil-beħ tal-passaporti.